Tanti, tajjeb ħafna, qabel ma bdejna tlek ħadida mixwija. Issa kemm tidħol fil-karozza u taħsal saw. Il-kondixi li ta' il-Mersku, imma issa kemm tidħol tinxtewa. Kull min ikun ġej minn barra kulħadd jgħidilna xi sħan, ovvjament jiena nkun jgħid kompliċini fl-arja kondizzjonata minħabba l-apparat, l-istudio stara ftit li xejn inħossa però qatt ma toħroġ barra tħossha doppju. Mela, illum xtaqt li diskussjoni normota ma ta' servizz li għadna fil-trajna. U liħu għost nitkellem miegħek li għaparti li t-trainer brav u f'taqni ħafna motivazzjoni. Però naqmu kol li il-persuna li kollok miegħek jimili jgħidna għedari ta' hija priorità. Anki kol tħol mod holistiku tal-persuna. Jien naħseb li huwa importanti li mal-persuna li għandna għandu għanna taw fil-fin, s-sarju ma' kull xulxin. Kemm jien il-Mattias u anka Mattias li ħafna. Għax inti jekk tipprova dak li jkun iċċielu jaqbad it-triq li inti taħseb li hija l-aħjar, jista' jkun ma jkunx l-aħjar għalih, jew l-aħjar għaliha. Jew mhux triq li tant tippreferi jien. Mela jiena ħobb ngħid kulħadd ngħidilhom isma'. Illum ħanitkellmu ftit. Jiena jista' jkun li ħanajdlek għamel hekk jew hekk jew hekk jew hekk jew hekk. Jista' jkun li ħanibatek x'imkien ieħor li m'għandux x'jaqsam pereżempju ma' dan il-post. Għaliex għax dak li jkun f'dak illi inti ħatejnu fil-problema tiegħu. Allura, naturalment, trid tipprova issibhom l-aktar li temmen li ħataħdem magħhom. Mela pereżempju, ħanġib eżempju banali. Jekk persuna iltaqat ma' dak li jkun biex tieħu parir fuq li ma' exercises ħad tagħmel mal-art għal-mod tal-kelma. Però mal-art din il-persuna ma tistax toqgħod minħabba dar jew minħabba l-grupp jew minħabba sin. Allura, per eżempju, li ma jkun aktar jottarja. Kemm ikun mhux għaqli, jekk dak li jkun jgħidilha isma' leħi għamel l-effekt, is-sapporti l-uċieħ, imma ħejja tagħmel exercises mal-art milli fil-baħar. Mhux aħjar jekk dak li jkun imur mill-ewwel fil-baħar jew fil-punt. U din mhux biss narawha fejn jidħol li ma jinġedis għandek, imma wkoll x'tippreferi li tagħmel. Mela jekk jiena pereżempju biex immur mal-mod tal-kelma nara bitqila, għax li wara noqgħod naħseb rasi wara hekk wara hekk. Mela naf diġà probabbli li dik mhux ħansib. Mela ħansib xi ħaġa oħra li kapaċi nżomm tul ta' żmien li ħatanejni r-riżultat u li ħanieħu gost nagħmilha. Dawk tliet pilastri huma kruċjali. Jekk persuna kollha determinazzjoni, jiena dejjem nemmen li dak li jkun jista' jasal. Però ġa tkellimna darb'oħra, però ma nidejjax nerġa' nitkellem fuq dan dejjem tul dik għandek il-kuraġġ kollox fil-ħajja. U tant naħsbu li aħna jew superheroes jew inkella li ma nabżon il-ħadd. Fir-realtà naħseb li kulħadd ikollu bżonn il-kultura u nafu anke b'nies li għamlu suċċess f'pajjiżna kif ukoll il-miġtudna, jista' storja, dejjem kien hemm il-persuna waħda jew tnejn li fil-ħajja tagħhom għamletilhom kuraġġ u differenza u li sabuhom ukoll ta' wels. Kif huwa bżonn u meħtieġ anke wkoll f'mumenti bħal dawn meta nkunu nagħmlu din il-bidla. By the way, hija bidla jekk jiena qatt m'għamilt ċertu stil ta' ħajja li nagħmilha xejn trejn, nagħmel aħjar, nagħmel aktar ħin għalija nnifsi, hija bidla ħajja. U tkun bidla l-aħjar, imma peress li hija bidla ħadbeżżak. Ġifieri di ironika ta' ħafna nies jaħsbu li l-bniedem jibża jinbidel għax sejjer Alla. Le, jista' jkun u tiġra ħafna drabi illi avolja taf li ħadam il-bidla għal ġid tajjeb, jista' jkun illi inti tbeżżak ħafna għalfejn. Tbeżżak kif ħajinterpretaw għan-nisa madwarek, forsi kif ħajinterpretaw għat-tfal tiegħek stess. Tibża kif ħajjiġġudikaw in-nies. Tibża li pereżempju inti lil dik il-persuna li forsi ejja ngħidu f'relazzjoni u taħseb li hemm bżonn li ttemm xi relazzjoni inti. Taħseb li dik il-persuna tħadħad għadha ħażin li inti ħadkissirha, allura qisu. Indumu ntellaw ħafna qabel ma nagħmlu bidla, avolja nafu dik il-bidla hija aħjar għal ta' madwarna warina wkoll. U ħażin xi ħaġa oħra Karl. Kemm importanti illi ma nippretendux lil xi ħadd jew nies, grupp ta' nies, illi ħajjejnuna jew li ħajjissapportjawna fil-ma sens. Kulħadd japprezza li jkun hemm min jimbuttaħ, jinkoraġġih, ifaħru. Però m'għandniex nippretendu għalik. Għax daqstantu faċli illi aħna pereżempju impoġġu il-ħobs tagħna ta' mittana fuq persuna waħda, illi dik kollox jista' jkun li jikrolla magħha fl-ma sens.
Mela ejja ngħidu li nippretendi, pereżempju, il-mara tiegħi, għal min jaf għandi mhux niżewweġ għalhekk qed niġib dal-eżempju, il-mara tiegħi tissapportjani f'kollox, hekk nippretendi. Mela di ma l-ewwel darba li forsi jiena ħanħoss jew ħanxhom li mhux tissapportjani. Kemm jien bensu, x'razzjoni ħażin għandi, eċetera. Meta fil-verità, l-aħjar ipoġġu kollox perspettiva. Irdu nifhmu li dak li jkun mhux bil-forsi jara għajn ma' għajn miegħi f'kollox. Jista' jkun dik il-persuna taħseb illi jiena aħjar nieħu deċiżjonijiet differenti anke l-ġid tiegħi stess. Jiġifieri ma nippretendux illi xi persuna jew persuni qishom għandhom l-obbligu li jissapportjawna f'kollox. Però l-għajnuna hija dejjem apprezzata li inti jkun hemm min jimputtak jista' jkun ħbieb, jista' jkun qassis. Dik il-kelma ta' kuraġġ għatejn dejjem, mela jien aħna appella anke għal dawk in-nies li qed jarawna illi ma jħossux il-bżonn li għandhom bżonn jitilfu ċertu xaħam. Jekk hemm persuni illi intom qed taraw illi bdew triq ġdida, issa pażżaj pażbir, bdew komplu għamlulhom il-kuraġġ. Għax li tqal huwa il-bidu huwa hemmhekk l-aktar li huma għandhom bżonnkom. Fatta l-għodu ma nitkellem ukoll fuq ta' suġġett anke fl-offiċini tagħna u forsi dak li jkun jgħidlek why max differenza ħadd tagħmel bil-din tagħmel 10 movimenti kuljum. Forsi vera 10 mhuwiex biżżejjed jew ma tajbin biżżejjed biex inti tissu qed qed tagħmel xi tip ta' eżerċizzju. Però ftakar li inti dejjem aħjar minn xejn. Dik waħda, u minn bida jpejjeb, kulħadd bida jpejjeb mill-ewwel sigaret. Biżmien saru pakkett, forsi ġewx pakketti. Qatt ma jgħidlek, ewwa milli qed jieħu sigaret. Għax qisu dak li jkun kulħadd jara l-futur, isma' minn sigaret ħajsiru tnejn, eċċetera. Jekk inti bdejt tiċċaqlaq, jekk inti qisek kellek test ta' oġġett, jekk inti għoġbok qed tibqa' tagħmlu. Mela jekk inti bdejt minn sempliċement 10 movimenti hekk, qed ħassejt li dan, ħassejt ċaqlaqt, ħassejt nemot minn bil-qiegħda, kompletta. Min ibiħlek karozza, per eżempju, normalment iħeġġek biex tmur għal-test drive. ċini raġuni? Irrid titħad fil-karozza. Soqta, ħassejt kif inhi, qed isir ħobba donnità, ħad ixtriha. Kieku inti ma pprovajtix, qabli kull ma tara huwa l-prezz u tajt. Leħi, di out of budget mhux ħammur għaliha. L-istess l-exercise. Qabli jekk inti kull ma tara huwa sempliċement video ta' ħadd ieħor jagħmilha, inti dik l-emozzjoni mhux qed tħossha. Ġifieri inti ma tafx dak il-persuna x'qed tesperjenza dik, ma wasli provajta inti qed tħossha tajjeb. Allura huwa tajjeb ħafna kwalunkwe pass żgħir kemm hu żgħir fid-direzzjoni tajba. Dik il-prova naħseb hija fl-istim tal-bniedem li ovvjament jitħajjar. Fatt nistgħu ngħidu li bħalissa huwa żminijiet tal-fieri pereżempju, ħafna huma dawk li imorru bintili forsi ħajduru l-istenz, jidduha bħala ħarġa l-maġġoranza, però mbagħad titħajjar għaliex għax tipprova dik il-petruna, tipprova dak is-sufan, forsi dak is-sapru. Tara televizjoni differenti u dak ir-remote f'idejk u bdejt sabiħ. U allura kif qed tgħid Mattias naħseb jekk jipprova, jekk ikun hemm dik il-motivazzjoni, dik l-imbottatura mingħand is-salesperson, dan il-każ mingħand il-persuna illi forsi tixtieq illi tagħmel kuraġġ dik il-persuna l-oħra naħseb illi tagħmel differenza. Bibti għaj, dal-waqt ħaniftħu il-lini ta' telefon fuq 27-500-500, 27-600-600, niku gost ħafna nisma minnatkom, Mattias jihu gost ukoll illi kun jgħat jistenna il-kommenti ta'kom u l-mistoqsijiet ta'kom. Tiddej u xej, s-saqsu, taqsmux illi forsi l-mistoqsija ta'kom ħatkun xi mistoqsija li ma tagħmel sens. Jekk ma taqsix, ma tkunx taf jekk il-mistoqsija tiegħek hix korretta, valida jew tajba jew le. Ikun ma kombinaw 60 sekond oħra fil-kien ma' Mattias, għaw maħna. Zuru l-istenza Omajko Values and More fil-fira ta' Monte Cristo bejn 12 u 22 ta' Lulju. Issibu offerti speċjali, sodot motorizzati għal prezz fenomenali ta' 450 euro, konkluta minn kollox. Issibu wkoll sodot tal-ħatit oħrajn ta' injam, bil-headboards kont il-kosti u l-għażla tiegħek. Saqqijiet ta' kull kwalità u ta' kull izz tal-ola livell. Għandu offerta speċjali għat-telespettaturi ta' dan l-istazzjoni televizjoni meta tmurru l-istenza Omajko Values and More. Sodda sinġiet għal prezz ta' 150 euro biex kompluta. Is-sodda, is-saqqa u l-imħatta.
Issibu wkoll diversi prodotti oħrajn ta' tindi fuq l-istess ta' Omajko Weddings and More. Mela qed tistennew għamlu bħal ħafna oħrajn u meta tmorru il-fija ta' Monte Cristo ibqgħu sejrin fuq l-istess ta' Omajko Weddings and More. Omajko Weddings and More. L-aħjar għażla għalik u għall-familja tiegħek. Grazzi wkoll il-negozjanti li qegħdin jgħiduna u nħeġġeġ lilkom ukoll ta' biex jekk joġobkom dejjem tirrikorri kolkom bżonn xi servizz jew xi prodott morru għand sponsors tagħna anke qegħdin jgħiduna u jemmnu dan l-istazzjon tagħna qed 87-500-500-27-600 qegħdin nitkellmu fuq il-motivazzjoni fuq l-ewwel pass li inti għandek tagħmel jekk forsi tixtieq li tibda tiċċaqlaq, tixtieq li tibda tagħmel xi tip ta' eżerċizzju. Tixtieq li tibda forsi tagħmel xi dieta partikolari. Kollox jgħid, kollox huwa marbut flimkien mod psikoloġiku, il-ħajja tiegħek, ma tgħas ikopp li jitfa' kollox. F'basket wieħed ma tistax taqbad u taqla persuna tgħidlu isma' inti kellek bidel fil-ġimgħa tiġi u tagħmel session ta' 30 minuta ta' sija ta' sadej. Kull hija kollox sew. Ma naħsibx. Laqax. Għax ta' ħaġa bil-oħra ta' mela anke sempliċement nibdew mir-raqda tal-ejjiet. Jekk inti pereżempju normalment l-aħjar ħin tiegħek biex titrenja tagħmel għal exercise qabel ix-xogħol. U inti bqajt riqed jew inkella tħall torqod tard, għax il-problema bdiet minn hemm li tħall torqod tard, la taqgħod tinfarrak, forsi qed illum mhux ħammur training jew jekk ħammur b'ħafna ġeħ, ħessi insejt il-basket tax-xogħol, insejt il-lunch u l-ġurnata diġà bdiet tieħu xejn differenti. Għadek bil-kemm qont. Jiġifieri, imbagħad għandi iktar stress għax illum bin-nervi għax m'għamilx exercise ma sibx fiex niswora. U għax ma sibx niekol kelli qafan tal-pastizzi jew kellha qatt bil-ġuħ. Ħaġa bil-oħra jispiċċaw mbagħad jaħlu nies anke ma rasi intortament. U di żballi jagħmilha kulħadd l-ewwel wieħed jien, naħseb it-tieni wieħed inti wkoll kajja. Illi kemm importanti nieħdu responsabilità dak li nagħmlu. U kollox jibda mhux minn dakinhar filgħodu, mir-raqda tal-ejliet. U dik hija kruċjali. Għax anke jekk norqdu sew Karla, l-għada sabu illi jiena ħajkolli inqas leblieba għal ikel żejjed. Ħajkolli inqas ejja, ħajkolli inqas nervi. Issa, inqas leblieba, inqas ejja u inqas nervi. Mhux ħajti biss ħadkun aħjar ma ta' madwar ukoll. Fil-fatt jiena semmejt anke wkoll fis-servizz illi meta inti tibda l-ħajja tiegħek tiġi monotona mhux biss taffettwa lilek imma taffettwa wkoll il-dawk ta' madwarek inkluż nies viċin tiegħek jibdew jinħolqu l-problemi u l-problemi ħadd ma jieħu gost bihom. Tgħidu li allura x'inhi l-bakketta maġika? Bakketta maġika huwa it-nifs. Ħadd ma jista' jkun it. Jekk xi ħadd fid-dinja ħaseb illi ħajisraq lil xi ħadd innifsu sejjer żbar kollox jista' joħod l-persuna. Jista' jżarmak minn fuq isfel imma l-persuna tiegħek hija tiegħek mandak it. U jekk titleb dik tkun allura verament tlift id-dinjità tiegħek. U jiena konvint, perswas, li ħafna minnek mhux il-maġġoranza jekk mhux kulħadd għandu l-abilitajiet biex għalmenu persuntu jikmandaw. Ħaniddu l-ewwel telefonati li għandu l-telespettaturi. Hello? Hello. Insellimlek, sinjura. Hello. Insellimlek. Għawni. Bax il-televizjon, taħ niftehmu. Li Iva lilek. Jina għandha kumina pawza. Okay. U għadma kuntenta xikol. U għadna jek nxkien, n-għilli s-murta k-sidri l-istek. Ikni għandi tajja. U l-birħeda u għek ma nħoċ. U għandi nistanni kollu xnaħmel. Tu xi tip ta' mediċini, sinjura? Tal-pressjoni, l-istarani u jina. U ġili għamil xi tip ta' dieta jew hekk? Ovvjament għandek il-pressjoni għolja. Għandi pressjoni għolja. Allura toqgħod attenta wkoll x'kien immaġina mhux hekk. Mhux hekk hija, mhux id-dalina ma nikollha. Allora, kon trid sej, iktar ħadd ixni kollu hekk. U fakkar li minn taħseb bil-lista itnej ta' ma tibistajja. U moviment tagħmel xi ħaġa hekk xi tip ta' Signora, nirringrazzjaw kien iqsam l-esperjenza tiegħek magħna għandna l-persuna konċernata u professjonali li żgur ħaj jipprova wkoll jagħmellek kuraġġ u jtik ħafna idejat. In-nisa għandhom daqsxejn ta' diffikultajiet ma m'għandhom l-irġiel ukoll wara kollox, imma forsi il-perjodu tal-menopawsa jkun
suppost fl-aqwa periodu tal-mara, għandhom il-ġurnata ma nistax tajt mara ta' 55 sena, 50 sena, ta' kbira, għandhom ħafna nisa huma fl-aħjar tagħhom. U ħanibda Karl mill-aħħar punt li semmiet, illi għax isħana mhux qed niċċalla. U din hija kwistjoni ta' kemm verament trida bis-serjetà. Nara dan hawn min pereżempju kont qed nara programm partikolari ċattament, illi tfal fqar jimxu distanza ta' bejn minn Marsa Xlok sa' Birżebbuġa kuljum biex imorru l-iskola. Mhux biex naħħu x-xaħam, jekk biex naħħu biex imorru l-iskola. Jiġifieri x'qed nipprova ngħid hawnhekk illi possibbli isħana għandha twaqfek milli tagħmel kollox. Illum għall-grazzja tal-Alla u postijiet fejn tmur għall-AC tista' tmurtuhom fil-pool, tista' tmurtuhom fil-baħr. M'hemm xejn li nistgħu nagħmlu jekk verament din il-problema tant qiegħda ddejjaqna u sew qalbna, dika l-ewwel mistoqsija xaqt insaqsi lis-sinjura u kull min qiegħed fl-ilma bħalha. It-tieni netti huma m'għandix. U ma tihom l-ebda torta għax qegħdin f'soċjetà llum il-ġurnata li jekk nafa switch nippretendi li ntefa' dawn. Mela jien nippretendi li jekk għamil ċitwa niċċaqlaq illum il-ġurnata qiegħda size 6. Però il-bidla b'mod naturali ma ssirx imma. Jiena ħobb ngħidilhom anke biex iddewwel it-tarbija kelli bżonn 9 xhur. Mhux 9 sigħat jew 9 tiem, 9 xhur. Għax il-proċess naturali għandu bżonn ix-xhur. Anke meta titgħallem għandek bżonn snin biex titgħallem suġġett sew. Aħseb wara kif jista' jkun li ġismek jiġu jitlaq b'salt u jkun hemm perikli. Mela, ħammorru però anke għal naħseb l-iktar ixxiju li xtaqt issemmi s-sinjura, il-menopawza. Bla dubju, illi meta l-mara tgħaddi minn ċertu bidliet fil-hormones, minħabba l-età, minħabba anke il-famuż sex drive tajjeb, iva, daw ħajjiġu b'xi mod ieħor affettwati il-burdata fost l-oħrajn, anke ġismen kemm jżomm jew ma jżommx xaħam biex jinselbu żgħar ġas żewġ plastri. Issa, però il-logħba terġa' tmur għall-ewwel ħaġa li bdejt biha jien. X'se nagħmel? Nista' jiena ngħid isma' għandi l-menopawża, m'hemmx tagħmel, kemm jinbeżżula li kelli nagħmel misli għamiltu qabel issa tard wisq. Jew nista' nistaqsi mistoqsija oħra lil nifsi. Hawn min għandu l-menopawża u għandha il-figura li nixtieq jiena. Nasib kif qart fittex naqra fuq l-internet. Issib diversi nisa, il-fuq minn 45, il-fuq minn 50 li tgħid il-aħwa x'figura għandha. U jkun hemm min niggustaħ u nifhmu. Il-għedu li żgur imma dik pereżempju bit-trainer magħha, bin-nutritionist magħha. U jien ngħidilhom iva fajn. Però it-training tagħmlu jew tagħmilula trainer. L-ikel tiklu jew tikollula n-nutritionist. U aħna grazzi tal-llum il-ġurnata għandna l-lussu illi kemm nistgħu nfittxu għajnuna professjonali. U kemm anke b'affarijiet żgħar bħalma semmit is-sinjura li eliminati b'sokkol kellu ma tieħux, dak diġà għal min jieħu l-ħelu. Illi ħajkun pass kbir il-qudiem. Issa forsi s-sinjura ma tieħux ħelu, però forsi dak it-sokkor ħa nistaqsi hawnhekk hija jidħol inkiss fid-drinks, forsi fis-soft drinks, forsi fis-sokkor li nżidu mal-kafe, forsi f'xi daqsxejn ta' pasta illi nħobbu niddu daqsxejn ta' spiss, tajjeb. Dejjem ħajkun hemm dawk in-naqriet iż-żgħar li rridu noqogħdu attenti għalihom. Hemm ukoll il-ħobs pereżempju grocery. Eżatt. U iktar milli nidħol f'dettalji ta' liema ikel, ħanerġa' mura dak li semmejna fl-ewwel programm kaj. Kemm qed niekol dik. Għax mhux biss ħażin li niekol wisq, ħażin ukoll li niekol ftit wisq. Hemm min jgħid li jiena fejn kull ma nieħu żewġ tiffiħat kuljum, vera m'iniex wikkiera. Jista' jkun li l-fatt li mhux qed tiekol biżżejjed hija tikkawża il-problema. Jiena kif immorru għal pawsa oħra tal-reklam xejn qed nipprova nġib żewġ platti jew tlieta differenti. Tlieta tista' titfa' l-ikel fihom, però tlieta għandhom il-qisit tagħhom differenti u l-porzjon fuq il-kbir jidher vera żgħir, ma f'porzjon żgħir li nitfgħu f'platt għalmenu moderat jidher mdaqqas. U dik taffettwa ħafna. Il-porzjon naħseb huwa importanti, forsi biex fil-kultura Maltija. Aħna nħobbhom lill-mama, nanna, nittilna aktar minn jibisna, nitlu kollu, jekk ma nitlux kollu tuħu għalija, u tina naqroħra u naqroħra ħassosni ruħek għax issa nkella xkola vojta ma taqafx, għandekx tistudja u għandekx tagħmel eċċetera. Mela, ħanieħdu telefonata oħra, però qabel xtaqt li jekk ma jimpurtax dik kemm semmejt isħana, u fuq sits partikolari jidher illi għandna wkoll
temperaturi għoljin ġejjin mill-Afrika mistennija jaslu Malta fit-tmiem din il-ġimgħa. Fil-fatt, l-aktar pajjiżi affettwati huma l-Alġerija fejn it-temperatura qabżet il-50 grad Celsius u ġiet diskritta bħala sħana infernali. F'Malta mhux mistennija jkollna l-istess almenu estremità ta' temperatura iżda mistennija tkompli tiżdied aktar minn 35 grad Celsius. Insomma xejn kbir ta' nobbi li dejjem kull sena jkollna ġranet. Għandna xejn heatwave imdorri mhux vera. Xorta mhumiex skuża għaliex inti tista' tevita illa tax-xemx f'ħinijiet ta' l-obsinar għal-soqgħod sekwinilna jibħalli x-xemx tinżel imbagħad tista' tagħmel eżerċizzji jew inkella fil-punti ta' tattar tiegħek l-arja kondizzjonata jew inkella llum hawn classes professjonali li tista' wkoll tagħti. Telefonata oħra. Good afternoon. Ma għandek xi tip ta' kondizzjoni smajtek tajt jew lex kont tistema' mill-volta? Hekk aħjar ħabibti għaj. M'għandek xi kondizzjoni weġġajt jew hekk? Sewwa ħi. Meta tagħmel progress, qed tagħmel progress. Taqtax qed tagħmel. Le. Li għandek ta' xejn diffikultà anki ta' mobilità u xek. Nirringrazzjak ta' ħabib tiegħi li anki kol kellimt magħna ta' grazzi. Nisħassibu napprezzhom ħafna ta' għal xi għax għandhom diffikultà. U qegħdin jagħmlu ishom l-isforz u talab l-għajnuna u l-kisma għax mhux qed nara r-riżultat. Jien il-riżultat Le, nafx inti tgħid Karl, u ħati parer ieħor lis-Sinjur. Mela jekk hu għadu qed jagħmel l-istess ħaġa, tkellem mal-fiżjoterapista tiegħu li jisma' mhux qed iħoss li qed jagħmel progress. Għax kultant aħna iżudinatura li pretendu li jekk il-fiżjoterapista qaltilna nagħmlu hekk, mela ħanibqa' nagħmel hekk ħajti kollha u nistenna niġu r-riżultati. Għawx, imma fil-verità jista' jkun illi kif iġġaġġjat dak iż-żmien illi inti għandek bżonn tagħmel u x'għandek bżonn tagħmel, forsi ma kienx daqshekk preċiża. Jew forsi ma stenix li ġismek ħajreġixxi b'ċertu mod. Dan ma jgħidx biss għall-fiżjoterapisti għal kull professjoni oħra. Aw min jgħidlex it-tabib tagħni din il-mistura u m'għaddilix, mela tabib mhux tajjeb. Jew kellha qajt nieħu dik il-mistura no. Jista' jkun ukoll. Jew jista' jkun li forsi ma bdejx eżatt l-ordnijiet. Imma ejja nassumu illi dan is-sinjur mexa mal-instructions qed jagħmel ħiltu qed jagħmel kollox. Jekk il-bidla mhux qed issir, wasal iż-żmien illi nsibu alternattiva. Mhux alternattiva bil-fors tal-professjonist jew professjonista, imma li anke lilha inkellem ngħidilha isma' mhux qed inħoss qed nagħmel biżejjed progress. Ta' professjonista li hi jekk hi professjonali f'xogħla u tħobb xogħla, ħatajdlek isma' pereżempju għamel hekk minflok hekk mela jew prova dik u erġa' kellimni. Imma kemm ikun qal Karl jekk ma neħdux parir professjonali. U da s-sinjur nammiraħ illi mar għamel appuntament u ltaqa' mat-terapista tiegħu. Hemm min li bqajta xina s-sadari u tali u ankom li kienet bati bejn għalli hekk le, ma tiġ dan il-mura tabib mhux se jgħidli. Illi nagħmel hekk, eżatt, di natura. Allora jekk ma tieħux azzjoni jkun ngħidlek jiddispjaċini illi ma ħaqekx tinbidel. Mela inti jista' jkun toqgħod bidejk marbutin hekk, tista' l-bajta taqaf mal-hekk u li ħadd fiqek mix-xejn jew li ħajgħandilek mix-xejn. Dejjem hu azzjoni. Però meta dik l-azzjoni mhux qed wassal ir-riżultati, mela hemmhekk għandek bżonn titkellem, għandek bżonn tara x'se jinbidel, għandek bżonn tara wkoll inti x'tista' tagħmel forsi differenti jew aħjar. Jien naħseb li dan huwa parri kristall ta' palxixa li dan japplika wkoll anke wkoll għal sitwazzjonijiet differenti mhux l-ewwel darba illi intom ċemplu pereżempju jkollok professjonist għandhom il-professjonisti wieħed mill-professjonisti bil-qasam tal-mediċina li ħajkollna magħna llum, Dr. Villa Ballachino li huwa
ngħidilkom imma daw qed toħodhom, daw tibqa' fil-naqilku ta' kien ta' jom li 20 sena ilu ma bdiltomx, ma provajx tiċċekkja jekk hawn xi aħjar minnhom jew hekk għandek tnaqqas jew żid id-doża. Le, ta' idea l-istess. Tajjeb illi terġgħu tivviċinaw il-professjonist. U x'inhu qasam tal-mediċina, dan li qed jgħid il-ħabib tagħna, il-fiżjoterapista, naħseb illi tajjeb illi intom tarfu il-professjonist dwar il-kambjamenti li tkunu qed Jinbidel inti bħala bniedem, tinbidel l-istudji li saru, ġifieri għandek ta' ma' nies illi għadhom l-impressjoni ma tihomx tort li l-isfar tal-bajt pereżempju ħajqabbad il-kolesterol illi mija approvata li l-isfar tal-bajt ħajjejn biex jikkontrolla l-kolesterol pereżempju. Hemm min għadu bil-mentalità ejjel ma tihomx tort li bil-fors trid tikol kull ftit sigħat biex tonqos. Fil-verità llum hija tal-moċċar illi inti kemm tikol u x'tikol kemm tikol u x'tikol. Iktar milli fi xejn tikol ikel, tajjeb. Hemm għandu mentalità wkoll illi ħażin titla' tarax minħabba l-koppa. Jekk għandek li l-koppa qed tuġak u it-tabib qallek li tarax qed fitaħ. Imma l-bija mhux vera strapazz għax inti tila tarax flok taħbad il-lift. Huwa l-lift illi ħajparakola għalek saħtek. Infatti il-professjonisti li konna hawnhekk relatati mal-qalb kemm il-Prof. Albert Fenek u kemm anke wkoll Dr. Alex Borg fejn taraw li tippruvaw użaw jgħidulna ħalli intom tittestjaw il-qalbkom. Hija teorija kienet forsi antika l-affarijiet li jgħid Mattias qegħdin jinbidlu. Ħammor wara reklam ieħor ta' issa tgħid 20 ġaddew kważi 3/4 mill-programm tagħna tal-lum ħafna messaġġi ma jifhmux. Ringrazzjakom l-ammont ta' messaġġi li jitlu kuljum u anke wkoll it-telefonati x'għandila diretta. Kullu magħkom mina u Mattias minn hawn u sekondi kollox ta' 60 sekondi. Jekk tieħu direzzjoni lejn ħalluqa eżattament lejn il-supermarket ftit qabel ma issir din ix-showroom li żbaħħu żewġ surani Maison Aluminier. X'jista' issir hawnhekk għand Maison Aluminier. Kollu li timmaġina biex tarma id-dar tiegħek. Kemm fuq stil klassiku, kontemporanju, jew kellha modern. Iżidu aċċessorji mill-isba li huma uniċi. Saħansitra għal skarpi kbar illi tista' tgħid jimlu il-ġodda id-dar tiegħek b'mod speċjali. Isibu anke wkoll diversi idrati strutturi ornamentali tal-kristall u saħansitra ornamentali mill-isba magħmulin mill-isba. Ukoll ħafna light fittings posthom saħansitra l-kellha brazzi ukoll. Il-ħedġ li tiġi wasla Sant Maison Aluminier illi nerġa' nirrepeti li jinsabu ħalluqa ħalli għajnejkom il-ġmil ta' dekorazzjoni illi għandu. Diversi items illi huma voldieri tixtrihent u ma jkollu ħadd ċekristiċi Maison Aluminier li jinsabu ħalluqa u meta jiġu għajdu ġemla il-rifjera ta' għalix Kumplament tal-Wild of Snare sajba dik nitbismu minħabba li ġibt il-platti hawnhekk u xekk wieħed komu. Allura sur direttur ħan nitolbok biex minnu fih nagħtu ta' xi kwadratura ta' dawn il-platti. Mela, ejja naraw dax. Ersa manna ma jimportax bil-dawn. Biex jibqa' Għawek għandna żewġ platti pereżempju tara, għandek dan il-platt, jeb, huwa daqqas mhux ħażin. Normalment il-platt id-dar tagħna ikunu. Issa jekk inti tfar porzjon, naħdu fiha 50 gramma u x'inhu. Mekk interessant. Ma jekk inti mbagħad titfgħu hawnhekk ħajjidher ferm. Aħjar anke wkoll mod psikoloġiku. Għajnejn akbar minn zaqna jgħidu. Platti fondi, per eżempju, naħal okekku, nirżewġ platti fondi, wieħed għalla jbierek, u għed minnhom li għaw l-lum jibdu pjaċir li għajdu għalla għandu platti kbar, l-għor daqxejn nisa, different. U konna tinsemmu sayings antiki, teorija antiki. Waħda minnhom kienet cool, min jaf kien fal-Brażil qed imutu bil-ġoħ. Ħalli kieku inti, jekk għandek li kien żejjed fil-platt u ma kiltux,
Ħalli kieku dak it-tifel tal-Brażil tajjeb qed tagħmillu xi ħsara. Qed tagħmel ħsara lilek innifsek jekk inti xbajt u komplejt ieħor. Nifhem illi hemm bżonn ta' kontroll fil-kwantità, però qabel ma sajru l-oġġett. Għax hekk inti pereżempju qiegħda jien naf xi restorant u intlejt billi dak li kell inti ma kiltux, tajjeb, pjaċir lilek innifsek se tagħmel. Mela ħallikom it-tfal tal-Brażil, it-tfal tal-Brażil kienu ngħinuhom bejn tal-balihom u nibatulhom id-donazzjonijiet billi niklu dak li kell illi għadu fil-platt u m'għandniex spazju għalih. Mhux ħanejnu l-tfal tal-Brażil bl-ebda. Professur Direttur naħseb illi kontatt tal-qaqli milli kontien u fil-fatt hemmhekk qegħdin naraw. Ma trid, tara naqra, eżatt, tara naqra jiena fil-platt iż-żgħir kemm kilt iktar. F'oħra tgħid ta' min nżidlu naqra da speċjalment jekk imorru xi buffet u xi ristorant kar. U tgħidu wara ħanimla l-platt mhux darba qiegħda u ta' minti. Darba l-birthday, darba l-Christmas, darba l-Easter, darba fil-ġimgħa. Bin-naqra tintera l-ġarra. Però bħalma dejjem ngħidu mhux biss li kell wieħed irid jikkontrolla ma jrid jikkontrolla għandu wkoll jew inkella jagħti motivazzjoni biex persuna ejja ngħiduha kif inhi. Ejjew għal ftit imwarbu id-dieta, imwarbu l-ikel. Ma ejja nħarsu daqsxejn lejn l-eżerċizzju. Kemm jgħidulna professjonisti fil-qasam tal-mediċina, jgħidna Mr. Bernard hawnhekk, huwa orthopedic surgeon, kemm il-darba jgħidilna rheumatologist, il-Prof. Cedru Borġ kemm il-darba jgħidilna, Mr. Alan Zammid li huwa fizjoterapista kemm il-darba jgħidilna, iċċar. Jekk ninsew kollox, ejja ninsew kollox, li persuna hija sajns tajjeb. Jiekol meta ma jiċċamlax, mhux xorta li jiċċamel. Ma diri aħseb wara. U għandek l-għażla kan, kif dejjem ngħidu. Mela, bħalissa jekk inti b'saħħtek għandek l-għażla tgħid isma' jiena ħanagħmel dan l-eżerċizzju, ħanagħmel ieħor, jew ħanħoddu l-qiegħda. Bħalissa għadu kollox up to you. Skont, iddeċidi. Jekk tibqa' ma tagħmel l-ebda għażla bejn li ma exercise ħad tibda. Imbagħad flok ma tibqa' għażla ħassir riċetta. Isma' inti għandek hekk, mela ħajkollok tagħmel hekk, dik l-operazzjoni, ħajkollok tieħu dan il-pilli, erġa' jarani 15 oħra u l-kont tila. Ma jkunx iktar għaqli illi aħna minn qabel dik il-problema laqqas biss inħalluha tersaq lejna qabel ma aħna nonfqu xeba flus, neħlu ħafna ħin u nikkawżaw ħafna stress li nafusna ta' madwarna. Mhux aħjar illi aħna qedna isma' jiena qed insib dik in-nofsija 3 darbiet 4 fil-ġimgħa u qed nagħmel exercise sura ta' nies. Forsi qed niltaqa' ma' ħbieb tiegħi oħrajn li għamilt hemmhekk. Forsi qed ngħid kelma qabel ngħid kelma wara. Nistaqsi l-mistoqsijiet tiegħi lill-coach li qed tiltaqa' miegħi, eċċetera. Però mbagħad jekk le ikunu mxejna triq illi mhux biss ħadd ikkawża aktar stress, iktar uġigħ u naturalment iktar rabja, però wkoll ħatkun xi ħaġa li anke tista' tibdilna il-mod kif nidru. F'liema sens, kulħadd jaf illi ċertu primli li huma fil-maġġoranza ħajnefħuk, ħajajjuk, ħajtaqluk, ħajbatu toroq iktar. Mela waqt li qed għandek l-għażla, għamel l-għażla isma' minni, ħallix li l-konsegwenzi jirkbuk u jitilgħu fuqek. Sina dak il-barra. Mela, nittu telefonata oħra, u mbagħad id-direttur preparanna wkoll slide oħra u din ir-ritratt. Immaġini oħra ta' platt interessanti wkoll isir differenti u anke wkoll kalkoli ta' kaloriji li xtaqt il-nistaqsi għaliex ħafna jħarsu lejn il-kaloriji biss. Ħalli telefonata oħra m'għandi messaġġ interessanti wkoll fuq il-paġna tagħna ta' Facebook. Hello. Hello, Karl, insemmilkom. Ħanna il-problema tiegħi forsi tkun sar dan l-asmor. Prosit. Ħanna jgħetara jiena għandek id-dejt it-tieta 5 snin ilu. Kant il-bit. L-raġa jgħajtin mamma mi jgħakam għandek enerġija ma nista' tinsib tartijaki, anka meta li għajtu da, ma spanti xittajtin il-nas enerġija l-għandi. Bil-bliet baralina bdejt il-kanawel, imbagħad ħafna d-dari, beda jikfirli sidri, tixtikfirli daqqi u kollha beda jikfirli daqqi.
Grazzi tal-sam l-esperjenza tiegħek magħna dawn huma affarijiet sbieħ sinjura li qalet u naħseb illi tagħmel kuraġġ il-oħra. La dubju kif qed tajta jekita ġifieri meta inti jkun hemm anka imqari jekk ma jkunx professjonist tkun ħabiba tiegħek li inti qed tagħmel taqsam l-esperjenza tiegħek ma' xi ħadd. Diġà huwa pass aħjar milli tipprova tagħmel kollox waħdek. Imma kif qed tajta jekk ħafna imbagħad fejn jitlu ċertu teknika ta' x'se tagħmel, x'se tikol, x'se titrenja, hemmhekk il-professjonist dak li jtgħallem kif jista' jgħin lilek. U anka imma ħarġa nirrepeti, imqar inti qed prova tesperimenta naqra waħdek, xorta tkun accountable. Jiġifieri titkellem mal-ħbieb tiegħek, titkellem mal qrabatek fuq x'qed tagħmel, x'beħsibek li tagħmel u fejn tixtieq li tasal. Awwal. Għaddi li m'hemmx skuża, hemm differenza bejn it-sellet u plattaġin għandna jibelek il-white sauce imħawwar. Differenza. U anka dak il-plattaġin bil-white sauce imħawwar għandu spazju fil-ġimgħa tiegħek li inti dajt tismajna ħadd wara nofsar biex niekol. Dak servini ta' break mentali, komplejt naqra ma' tal-familja u komplejt anka jiena nieħu pjaċir forsi b'dawk l-affarijiet li nisjajt matul il-ġimgħa. Why not? Għax l-importanti mhux inti x'tagħmel mit-tnejn sal-ħadd x'tagħmel fil-maġġoranza l-kbira tal-ġimgħa. Mela jekk 80% mela 8 minn kull 10 artikli tiegħek inti qed tikollhom according to plan mela jien ngħidu nutritionist jew id-dietitian tiegħek għamillek pjan ta' x'se tiekol u kemm se tiekol, jekk inti 8 darbiet minn kull 10 qed timxi ma' dak il-pjan, ir-riżultati ħadd akkwisthom. Ta' fordja illi fid-darbtej l-oħra jew tkun ta' tzambit żejda, jew tajt pereżempju ħadd xi ftit deżerta wara dik il-platt partikolari, jew bdiet forsi dak il-platt ma' xi pizza żgħira, ma' xi plattaġin, it's okay għax it-8 l-oħra li kull 10 qed tagħmelhom sew. L-istess l-exercise. It's okay illi inti darbtej fil-ġimgħa tlieta forsi ma tagħmilx daqshekk exercise intensiv, imma sempliċement tagħmel xi ħaġa aktar moderata jew aktar ħafifa. Però l-importanti illi bejn tlieta u 4 darbiet fil-ġimgħa prosit kar. Tgħid jiena ħagħmel xi ħaġa intensiva li qed taħraq lil xaħam li qed tistimula lil muscles biex jiena mhux niddendel u nitpaħpaħ u neħxin imma nissoda, nislimja u nidher ħafna. Nirreferi xħadbat li messaġġ, nirreferi għal dik il-mara li tkellmet ftit ilu. Jekk jogħġbok nista' nagħti wkoll il-parri tiegħek. Jiena u Malti membri ta' ġim għal dawn l-aħħar 16 sena. Prost. Kemm il-membership għamel. Matul il-menopawsa tagħha taqsam din l-esperjenza nissu magħna. Kienet era xien marret it-tari. Sibna li kellha bżonn attenzjoni medika. Minħabba allura nirrikkomanda illi żjara medika mara naħseb li huwa parir tajjeb u apparti minn hekk issir ukoll min jista' jgħinna anke wkoll l-eżerċizzju fiżiku. Nara kemm nisabu. Hawnhekk pereżempju għandek persuna illi attivi li ma morru l-ġim 16 sena, u allura kif kien hemm xi tip ta' kambjament Nduraw mill-ewwel. U dik it-tajba, jiġifieri meta inti tara xi ħaġa strampa li seħħet, għax tkun diġà qiegħda tiċċaqlaq u tieħu ħsieb tgħid xi ħaġa mhux tassu mhux tassu tajjeb. U hawnhekk li nistgħu nitgħallmu ħafna grazzi ħafna das-Sinjur li badda l-messaġġ hija kemm importanti wkoll illi ta' spiss niċċekkjaw anke iva nagħmlu eżamijiet u testijiet mediċi għaliex. Hemm testijiet li tajjeb isir kull 6 xhur, kull 4 minnhom kull sena. Però kemm importanti, jekk inti m'intix qed tara minn ġewwa x'għandek u x'm'għandekx, kif jista' jkun inti ħassolvi l-problema jekk hija problema waħdek. Għall-grazzi tal dawn it-toppa dawn l-esperti professjonisti għamlu snin twali jitgħallmu. Allura mhux ta' min nafdawhom naqra bil-kura ta' saħħitna, mhux ta' min jieħdu parir minn għandhom ħalli huma jkunu jistgħu jgħidulna eżatt jew bejn wieħed u ieħor x'għandhom x'm'għandix. Ħanurikom dan il-ritratt interessanti u xbera u nifred. Hawnhekk qegħdin naraw l-istess siker proporzjonijiet jekk nissejjer żball kif ninnota huma differenti u li fl-ammonti tagħhom. Wieħed għandek minn 250 kalorija, 400 kalorija, 50 kaloriji li sibna kważi 600 kalorija u kważi 700 kalorija. Imma titlattu huma differenti l-istess ikel, però b'ammonti iżjed. Għandna nħarsu l-istess kaloriji Le, napprezza. Mela, ara kar,
jekk naraw daqsxejn xem fil-platt, hemmhekk qed naraw tuna, wild rice u carrots. Illi il-tlieta li huma f'ammonti kontrollati huma kollha huma sostanzjużi. Jiġifieri qed nitkellmu fuq it-tuna li hija aktar qed tagħtina l-proteini, ir-ross qed jagħtina l-aktar karboidrati mill-familja tajba nħobbu ngħidulhom aħna, jiġifieri jkunu tip ta' karboidrati, carbohydrates, illi fihom ċertu ammont sostanzjali ta' fiber, dan il-fiber għandu ammont kbir ta' ġid illi jagħtina fost l-oħrajn anke dan il-fiber jgħinna biex ikun aktar mimlin għal iktar ta' ħin, u l-famuż karotti ta' ħaxixa illi hu fih ħafna ġid jiġifieri sempliċement Bugs Bunny illi jirriklamaħ minn beda jeżisti tajjeb sa l-akbar tabib fuq id-dinja illi għajlek il-karotti jistgħu jgħinuk. Ġifieri bħala tip ta' ikel huwa tajjeb. Issa, hemmhekk qed naraw illi iktar minn titkabbar il-platt, iktar naturalment għandek ikel. Però ma jfissirx li għax inti kilt ikla kbira li qed tagħmel ħażin, skont x'kilt fil-platti l-oħra. Mela jien ngħidu pereżempju, flok dik il-mara tad-dar li qed tarana ma ħadet żewġ platti tlieta simili tal-ewwel wieħed. Allura jekk nagħmlu average ngħidu 250 nagħmluhom 200 għal nitħa times 3 ġu 600 għal-mod tal-kelma. Ġew ekwivalenti kważi għall-aħħar platt il-bira. Jiġifieri jiena nista' jew noqgħod naqla l-kċina tliet darbit fil-ġurnata pereżempju. Jew inkella nsajjar darba u noqgħod nieklu msaħħan jew nerġa' poġġi ġofiġ eċetera. Jew kif darba u ikbar. Jiena l-ewwel darba li tgħid fiha li kien fl-offiċini fuq kien l-istudju fuq. Għatlek biex niċċajna noqgħod attent x'kienu tiegħi mhux kien ma xejn. U jiġi baqa' f'moħħi. U naħseb li hawnhekk għandu raġun 100%. Wieħed irid joqgħod attent x'qed jiekol irid joqgħod attent vera kalkoli forsi kemm qed kaloriji kemm qed jkunu x'aħtijiet. Illi wkoll inti qed wkoll qajt issostni anke llum talba li qed miegħi illi n-nies ukoll. Bla dubju, minħabba dak il-famuż Tony, ħareġgħu ngħidu ġifieri min ma jikolx biżżejjed u forsi ma nsertalix fit-tliet programmi l-oħrajn, illi meta ma niklux biżżejjed nibdew niddentru. Imma għaliex? Għax dak il-famuż Tony, il-muscles tiegħek jibda letteralment iħallik. U din li persuna huwa jisni imma xorta huwa u jibda jnaqqas l-ikel. L-ewwel ma jmur xi ħaġa mix-xaqa jew inkella l-muskolu. Il-muskolu. Inqas ma tiekol iktar qed tirriskja li titlef il-muskolu. Ix-xaħam biss jmur. Mawx bħalek. Ix-xaħam ħajmur billi naqsu ftit minn dak li kelli qed niklu bħalissa. Rridu nagħmlu. Bas irid nagħmel eżerċizzju. Issa tajba qiegħda hawnhekk għaj. Illi jekk inti qed mod tal-kelma qed tiekol jiena f'5000 kalorija kuljum, illi biex ikollna naqra idea dak qisu id-doppju ta' kemm ikollha bżonn mara normali. Jekk qed niklu d-doppju, hemmhekk mod ieħor, mhux se ngħidlek oqgħod naqqas tikka x'inti diġà qiegħda f'livell għoli ħafna. Però ħafna nisa milli naraw ma tkunx il-problema il-kwantità tal-ikel li jieklu. Allura jekk dik il-mar diġà qisha qed tiekol biżżejjed biex titlef ix-xaħam mingħajr ma ġisimha jarmi it-toning, jarmi l-muskolu, trid naqqas ftit. U li tagħmel eżerċizzju. U li tagħmel eżerċizzju u għalhekk tajb li jkollok il-gwida għax ftit minn fejn ħannaqqas minn xiex. Innaqqas minn ħaxix. Xi jura għalek xi ħaġa mekka biex tmur titgħallem il-karozza tmur l-istrattur. Mela, riklam ċkejken wieħed li ġurura nagħmlu konklużjoni tagħna ħalli mbagħad ningħaqdu mal-mistiednin il-family therapist Dr. Charles Azzopar. Hawn magħna. Sħana. Vera sievi. Hopni tagħna wkoll. Na kafeħi. Għamiltu sievi. Informazzjoni ci sta roba così tutti analisti. Tutti analisti abbiamo specializzato siamo diets,
skis, rips, moturi, outboards, trailers, u dak kollu li wieħed għandu bżonn għad-tajsa tiegħu ħajtek. Għandu ta' korporattiva bħal jibdew minn sempliċi 400 euros u ovvjament jibqgħu tinaj minn fuq. Wieħed għandu ċaqlilna bħal dak kollu ħajtek li għandu bżonn. U għandu nkunu nistgħu naqblu mill-aħjar. Jekk tixtieq li l-ħolma tiegħek issir realtà u dan is-sajt ikollok video grejsa, allura irrikorri għand PTR Marizzi li jinsabu Mela, ejjew nagħmlu konklużjoni ta' din is-sezzjoni biex inkunu pożittivi u biex anke wkoll nagħmlu koraġġ lilkom it-telespettaturi l-ħadd kif Tajjeb, mela, isu biex nagħmlu recap ta' xedna l-lukkar. Mhuwiex fi xħin tiekol jgħod imma x'tiekol u kemm tiekol. Mela jiena nista' flok ma nikol 6 darbit kuljum, nikol għal-mod tal-kelma tlieta, basta f'dawk it-3 darbit li kien għandi porzjon ta' xejn ieħor. U ma titlu regoli oħrajn sar. Illi pereżempju prova ħalli satejn bejn l-aħħar ikla u l-irqat. Fost l-oħrajn minħabba l-funzjoni tal-qalb. Però l-bqija ma tantx hemm regoli oħra. Jiġifieri jekk jiena nikol wara s-7 mhux vera ħaneħxin, jew mhux vera ħana neħsar dimet ma mhux nolqod kif qed ngħidu fit-8 għax l-aħjar tħalli satejn bejn l-aħħar ikla u anke ir-raqda tiegħek. Kemm huwa ħażin li nwaħħlu f'xi ħaġa oħra jew xi ħadd ieħor għalfejn aħna maħniex qed niċċaqalbu. Kif qed mill-aqwa inti Karl, persuntek ma jista' jieħu lilek ħadd. Inti għandek il-kontroll tiegħek innifsek. U tgħidlix għax it-tfal qalbu lilek u għax it-tfal naqalhom hekk. Jekk verament li tfal tħobbhom, trid tfehmhom illi inti biex tibqa' tħobbhom u biex tibqa' hemm għal tul ta' żmien, trid l-ewwel tieħu ħsieb tiegħek innifsek. Inkella llum insejt lilek innifsek għadha pilata bil-bidala, għajt mur lura minn qed tibagħti mhux inti biss anke għax qed jaktar bin-nervi, forsi rrabjata, forsi barra minn fuq anke marida, forsi għall-aħħar isqat anke qed bagħti minn xi kundizzjoni serja, u da problemi min ġabhom fidu jekk huma affettati ma' overweight u obeżità, iċ-ċans huwa li ġibnihom aħna stess idejna. Mela nieħdu azzjoni, ma nwaħħlu f'ħattu f'xejn, jekk irid nagħmel xi ħaġa nagħmilha jien, però mbagħad biex nimmotiva ruħi, irid nagħmel żewġ affarijiet Karl. Naħseb u nikteb, ħanerġa' ngħidha, naħseb u nikteb x'inhuma dawk l-affarijiet illi llum qed idejquni. Mela jiena qed idejjaqni forsi s-sajz, qed iddejjaqni l-waist, qed iddejjaqni li qed naqta' nifsi, qed niddejjaq li m'għandix enerġija, qed niddejjaq li dejja bin-nervi, iktibhom. Għax dawk jimmotivaw biex tibda tinbidel, biex tiswoga grazzi għall-exercise, biex inti tibda tixxejpja grazzi għall-exercise u biex inti iġib saħtek lura grazzi għall-exercise u għall-ikel naturalment u għall-irqad. Però dak huma l-affarijiet biex jibdewna it-triq tal-bidla. Biex nibqgħu għaddejjin Karl, irridu naħsbu u niktbu, ħanerġa' ngħid, naħsbu u niktbu fejn irrid li nasal. Mela pereżempju jekk jiena llum size 16, irrid nasal biex nilbes size 12. Jekk jiena llum qed imbagħad biex nitla' taraġ, irrid nitla' taraġ jisni farfett. U ma niddejruhux nagħmlu affarijiet ta' tfal, affarijiet li nitqu bihom pereżempju irid inkun slim u sexy. Ta' mhux tiddejjaq. Għax iktar ma moħħok inti iktar ma tieħ dettalji u iktar ma tagħmilha fan, iktar irrida. Da bħal-iskola, jekk jiena tqajt ma tgħid illum nagħmlu 5+5. Jew kellha jista' jġib 5 tiblalem tat-tennis u 5 tiblalem tal-futbol jgħidlek kemm għandi tiblalem kollox hawn. U dak it-tfal, għandek 5 tat-tennis. Sier, għandek 5 tal-futbol għandek 5+5. X'qed nipprova ngħid illi iktar ma inti anke tagħmel affarijiet fan, iktar ma tagħmilhom sbieħ li tridhom u nkunu ġifieri mhux qed ikunu laqsek realistiċi. Ġifieri x'għalfejn noqgħod ngħidu ta' ħażin ngħid sexy, x'mistħija sexy waħda u għandu ħażin Madonna. Ċif, x'għandha speċjali Madonna. Għalfejn inti ta' 5 tkun sexy wkoll. Mela ejja nikbu bis-serjetà fejn irridu li naslu, għax hekk dak ħajkunu bil-miktub u iktar ma ħajkunu sbieħ, iktar hemm ċans li nibqgħu naħdmu għalihom. U daw il-karti, jew karta moħħala mal-friġġ fejn tarajk jista' jkun ta' kuljum. Jekk tagħmlu jaqbdu miegħek fuq għad għax kwieta, żomm ħdejk fuq is-solda. Basta tara ta' kuljum, ħalli inti moħħok tfakru għalfejn qed tagħmel li qed tagħmel. Grazzi ħafna lejsek. Tiegħi, nisperaw li wkoll konna ta' motivazzjoni f'din is-sessjoni u ħankomplu ntukom aktar għarfien minn għamlu f'tagħin ieħor suġġett differenti. Ħafna jgħidu, imma x'inhu s-sigreti li koppja jirnexxielha tibqa' flimkien għall-posta.